Jack Muley. Thank you, Jesus. Hallelujah. Nilqawkom eżiż aħwa din l-atmosfera ta' irġiel, nisa u tfal aġitati, entuzjasti għal Mulej. Illejla ħanitkellem fuq xi ħaġa li drajna nisimgħuha minn mindu konna tfal. Speċjalment dawk kollha li intom mrobbin Malta u mrobbin anke l-Italja ta'. Ejja nitolbu l-ewwel ħalli nirċivu l-kelma talla u ma naf għaliex, nemmen li l-Mulej jagħmel xi ħaġa ġdida. U hemm xi ħaġa partikolari li l-Mulej jagħmel f'River of Love minħabba dak li Alla għandu bħala skop għal dan il-moviment apostoliku, kulħadd jgħid apostoliku. Sa tkunu tafu tifhmu aktar għaliex. Imma kulħadd jitlob miegħi, Missier Qaddis, kellimni llum il-kelma qaddisa tiegħek, ispirani, għatini revelazzjoni, iftaħ li għajnejja u għallimni nħobb il-kelma tiegħek. Affarijiet li naħat for granted. Għallimni nożżom għal-glorja tiegħek Missier kellimni, itrasformani, jina lest li nilqa' l-kelma tiegħek u għadd iktar ma nerġa' nkun l-istess iktar f'isem Ġesu Kristu. Amen. Jina u inti, speċjalment Maltin u anka nemmen Italjani li huma fostna huma parti minn il-familja, imrobbin u mdorrin nisimgħu ċertu talim li mingħajr ma rrealizzajna għalmenu jiena mill-snin ma nirrealizzaħħa dil-ħaġa li kienu talim mill-Bibja. U ġili saqsewni, bosta insara Malta u għawċin, infatti, jgħidu li immaħna nemnu daw l-affarijiet u vera, jina dejjem mintom daw l-affarijiet, pero l-sfortuna ħan itkellem għalija u naf li hemm bosta oħrajn li forsi f'xi ħin, speċjalment għada qabel ma kellhom inkontru ma' Kristu ħassewhom l-istess, xi kultant tista' tkun smajt b'ċertu verità. Taf u temmem ċertu verità, imma tibqgħu. Ma tbidlekx, ma titrasformakx, ma tagħmelek l-ebda differenza, għaliex tkun biss għarfien tal-moħħ bħalma tmur l-iskola u titgħallem somma u titgħallem history book xi ħaġek. Illum taf fuq xi nitkellem u vera ħassejta ċara u tgħidli m'għaliex mhux kulħadd jafu di, suppost kulħadd jafu. Il-kredu. Kemm minnkom ġieli smajtu il-kredu? Għadkom tafuh? Għadkom tafuh il-kredu? Meta jiena kont żgħir u gustus, issa naqra ikbar u gustus xorta. Kont ngħid il-kredu minn mindu waqgħet li żakorti. U l-kredu fih qawwa. Huwa potenti. Il-kelma kredu, by the way, tfisser jiena nemmen. Kredere li temmen. Però sfortunatament ħanejt għalija u naħseb forsi bosta minnkom kont ngħidu, jiddispjaċini ngħid għalija kont ngħidu bħal pappagal, sewwa u qatt ma trasforma li ħajti, però ħanejdilkom xi ħaġa good news. Speċjalment aħna li nemmen onestament, issa jiena naf li Alla jiġġudika l-Knisja tiegħu, jiġġudika l-poplu tiegħu, kull knisja ħajġġudika għalija u kif nafu da għax faċli ngħidulek fl-Apokalissi Ġesu jiġġudika seba' knejjes seba' ways differenti. Vera poplu wieħed, imma kull kongregazzjoni Alla jiġġudika individwalment, jaħdem miha individwalment. Għandu skop għal River of Love differenti minn ċertu knejjes oħra, mhux qed ngħidlek li waħda aħjar mill-oħra, sempliċement Alla hekk għax aħna familja. Hawnhekk hawn ħafna familji, imma l-familja tiegħi mhux bħal tiegħek jew tiegħek bħal ħadd ieħor. Familja għandna ħafna basics li jkunu l-istess, imma mhux kulħadd l-istess. Alla l-istess jiddilja mal-familji spiritwali, River of Love hija familja. Għandna familja Malta, Għawdex, għandna familja l-lum bħala River of Love qed tikber anka fl-Italja u pajjiżi oħra bħalma tafu u dik hija grazzja. Imma River of Love hija knisja apostolika.
li tfisser ħafna affarijiet minn ġast għax nemmnu fl-apostli. Għad tifhmu? Meta aħna ngħidu knejsa apostolika mhux għax ġast nemmnu fit-12 l-apostli, hemm ħafna iktar xifhem min jistudja meta ngħidu knisja apostolika. Kull dar spiritwali ħansejħula knisja, kull knisja jew ġemma jew laqa spiritwali Alla jaħdem magħhom, ikabbarhom u iktar ma jkollhom ġuħ iktar ħajtihom verità, iktar ħajtihom għarfien biex jaraw iktar verità. Illum il-ġurnata jiena wara 30 sena Kristjaneżmu, illum naf affarijiet li 30 sena ilhom ma kontx nafhom. L-istess Ġesu sirt naf 30 sena ilu, naf affarijiet illum li 20 sena ilu meta gradwajt mill-Bible College ma kontx nafhom. Għax inti dejjem tibqa' tikber. Jiena u inti waħda mill-affarijiet mhux Alla jinbidel, mhux il-Bibja tinbidel, il-Bibja ma tinbidilx. Li jinbidel hija għajnejk jinfetħulek iktar. Dik li jgħidula fit-teoloġija progressive revelation. Il-Bibja tibqa' l-istess. Inti tibda illum tara xi ħaġa li inti dik il-ħaġa rajta mid-darba qabel u qabel ma rajtix. Dik jgħidula progressive revelation. Qed tifhmu aħwa? Il-kredu kont ngħidu meta kont imur il-mużew għax tal-mużew, kull ma jagħmlu kollha sew. Amen. U l-mużew kienu jgħallmuna l-kredu. Sewwa, u anka meta kont tfal, iskola, fir-reliġjon kienu jgħallmuna l-kredu. Il-kredu mokka ma għax dejn dan li ħanejt il-lejla jott għal-Maltin kollha. Li kieku isimgħuni kieku jaqbduha kollha l-Maltin dir-revelazzjoni, Malta s-salva sada. Eżis Maltin u Għawċin, Kattolċi, Nsara, Protestanti, Evangeliċi, jekk taqbduh il-kredu ma taqbduh mhux just head knowledge, għax tallimtu blamment bħalma tallimna bosta affarijiet oħrajn, imma vera tpoġġi l-fidi tiegħek f'dak li aħna ngħidu fil-kredu, int is-salva. Wow! Di ġdida. Le, infatti antika ħafna. Imma ħafna ma rajnijiex qabel. X'ħadni for granted. Sfortunatament anke intom River of Love, għavolja tiġu hawnhekk u tisimgħu kelma differenti kull service. Il-mument li xi ħaġa tibda toħodha for granted, issir reliġjon. Jekk xi ħaġa tagħmilha ta' rutina, toqtalla l-ħajja. Mhux għax rutina, ta' aħna xorta nagħmlu ħafna rutini, inħassel rutina, niekol rutina, mmur ix-xogħol rutina. Tifhem hemm jiġifieri hemm ħafna rutini fil-ħajja, imma ma tix tħalli l-affarijiet li huma essenzjali isiru rutina xi inkella jmutu bħal relazzjoni mal-Alla. Kemm hawn nies li bdew relazzjoni ma' Kristu bruxmata fervur u llum il-ġurnata saru reliġjużi reġgħu. Għandhom reliġjon oħra. Dik jiena u inti rridu noqogħdu attenti minnha. Isma'wa il-klim tal-kredu. By the way, il-kredu dak li jgħidulu the Apostles' Creed bl-Ingliż, il-kredu tal-apostli. U dan il-kredu huma stqarrijiet tal-fidi li huma kollha bibliċi. Maltin u Għawċin, qed intikom biċċa laħma li għalkemm ħafna minnkom tafuha kieku taqbdu hija ħasra Malta s-salva. Tista' timmaġina li dak kollu li ħafna minna għandna bżonn kien qudiem imniħirna għal snin imma ħadnieh for granted jew sir reliġjon. Għaw min jafu blament il-kredu? Mela ħanejduh. Jiena nemmen f'Alla il-missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art. U f'Ġesu Kristu ibnu wieħed sidna li kien ikkonċeput mill-Ispiritu Santu, twilet minn Marija Verġni, bata taħt il-ħaq ta' Ponzu Pilatu, salbuh, miet u difnuh. Niżel bejn l-imwiet, ma t-tielet jum qam minn bejn l-imwiet, tela fis-smewwiet, qiegħed in-naħa tal-lemin ta' Alla l-missier li jista' kollox.
min hemm għandu jiġi biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin, nemmen fl-Ispiritu Santu, il-Knisja mqazza Kattolika, iva nemmen fija. Xirka tal-qaddisin, il-maħfra il-xirka tal-qaddisin, irranġa naqra il-ħejlo. Brother, irranġa naqra. Il-xirka tal-qaddisin, naw jina ma konx nifhimhom qabel kont naħseb qed jgħid għal-qaddisin jen fis-sema. Ma konx naf jgħid jirreferi qaddisin taw. Msabba, dik xi ħaġa oħra. Il-xirka tal-qaddisin, il-maħfra tat-tnubiet, il-qawwa tal-imwiet, il-qawma tal-imwiet, il-ħajja ta' dejjem, amen. Jekk din inti jetta, int fejn int f'Malta, u hemm inta minn qalbek, vera ma salvat. Wow, għattu ċabxiba kbira li ġism. Halleluja. Issa, ħafna minna li samajnija, qabli ma namliet nġaq sekk effett, qabli minn net jarabħa sekkux fuq televizjoni u fuq social media, qabli ma namlietux sekk effett, imma jekk ma namlitlek effett, għax bis probabli saret ritwal. Imma hija narblu għallum. By the way, il-kredu huwa bħal talba, dak li jgħidulu l-sqarrija tal-fidi tagħna, l-sqarrija tal-fidi kristjana ġifieri, mhix leġenda qadima, imma vera kollha skritturali u ġiet miktuba skont it-tradizzjoni tal-Knisja. Meta jgħidu tradizzjoni tal-Knisja, hawn min jaħseb li għax aħna Kristjani, Apostoliċi, Evanġeliċi, aħna ma nemmux le aħna nemmnu fit-tradizzjoni, ma nemminx fit-tradizzjoni li tmur kontra l-kelma. Qed tifhmu d-differenza? Inta ma tifhem id-differenza? Ma tifhem? Jiġifieri hemm tradizzjonijiet li jiena u inti xorta nħadnuhom. Basta ma nħadnux tradizzjoni li tmur kontra l-kelma u basta ma nollux xi tradizzjoni qabel il-kelma. Il-kelma talla hija eterna biss. Tifhmu? Imma meta ngħidu tradizzjoni ġifieri qed ngħidu għall-istorja tal-Knisja. Il-Knisja kellha bidu. Isma' vera jiena nemmen u ħanejda di bl-aktar umiltà ma bil-verità mingħajr m'għandix għalfejn nisħi minn xejn. Vera l-Kristjaneżmu saru f'Malta jafu ħafna bih, għax ġi Gordon Ġammanxie. Dak li rqiet ta' fuq telefon, ta' tal-viġin, il-gustu sugo. Għax hekk jgħidu li dak li rqiet hemm ta' tal-viġin. Praise God, keep confessing that. Vera, l-Kristjaneżmu saru ħafna jafu bih l-Malta, qabel kull rispett kienu jafu bih. Jew Jehovah's Witnesses, jew Kattolċi. Meta ġi Gordon Ġammanxie, għax għallabat il-Gordon Ġammanxie, irrelevanti x'taħseb fuq u int. U jien. Ma allabatu. Unqedha b'dak il-ħmar. Sewwa? Ħafna sar jafu bil-Kristjaneżmu. U l-lum il-ġurnata minħabba Gordon Ġammanxie u ħabba program ta' ħbejtek, għaw eluf li saru Kristjani u seri l-ġenna minħabba dak il-ħmar. Nagħtu glorja lil Mulej. Amen. Grazzi Ġesu. Immissa jdu noqogħdu attenti. Għax kull ħaġa sabiħa u ġdida tista' tiqdiem jekk inti ma toħux ħsiebha. Trid ma tħalliha tibqa' ħajja għax inkella terġa' bħal akwarium jekk l-ilma ma tbidlux u ma tħawdux jibda jisir il-maqjat u kollox kull dak kollu l-ħajja fih jispiċċa jmut. Amen. Mela ħa naraw x'tgħid l-Iskrittura issa fuq daw il-versi. Mela din hija ġema ta' stqarrijiet ta' fidi li kienu għamluha skont l-istorja tal-Knisja, kienu għamluha l-apostli wara l-jum ta' Pentekoste. Amen? Wara, naraw skrittura issa. Għaftħu l-Bibja, għax ħanamlu let your fingers do the walking. Halleluja. Ġenesi kapitlu 1 u Ġwanni kapitlu 1. Ġenesi 1. Sawa sew ħalli naraw, tgħid li mhux ovvja nemmen li diġà qiegħed kollox fil-Bibja, imma hawn minnkom li għadkom ġodda fjamanti, għadkom ħriġtu mill-pakkett issa. Sawa, Ġenesi kapitlu 1, ara xtejt l-Iskrittura, fil-bidu Alla ħalaq
is-sema u l-art. U kienet l-art taħwit u baħ. U dlam kien fuq wiċċ, labbisti u fuq il-libħra kien jittajja l-Ispirtu Santu. Innotajtu li hemm it-Trinità hemm tiġa? Għandek Alla. Għandek l-Ispirtu Santu u Ġesu fejnu? Fil-bidu. Apparti il-kelma. Ġesu x'jismu? Il-bidu u t-tmiem. X'kien hemm qabel il-ħolqien? Kien hemm il-bidu. Qabel il-ħolqien kien hemm il-bidu. Il-bidu kien persuna Ġesu. Alla. Halleluja. Ġwanni kapitlu 1. Daw biex noriwkom u illum hekk ħassejt għax ilu ġimatej fl-ispirtu tiegħi tkellem fuq il-kredu. Bdejna ġo qalbi il-kredu. Sabiħ, ma bħal speċi xi ħaġa li kulħadd jaf. Number 1 jiena kont insejt biċċiet minnu. Imma Ġwanni wieħed tajtek isma' ara ġejja. Fil-bidu kien il-verb, smajta di? Fil-bidu kienet il-kelma. Għandna kif rajnija Ġenesi kapitlu 1. Il-verb jew il-kelma kien ma' Alla. U l-verb jew il-kelma kien Alla. Ara x'għadejt issa. U kien fil-bidu ma' Alla. U Ġesu huwa Alla il-Kreatur inkluż. Kollox bih sar. Ismawni, hawnhekk jgħidlek Ġesu kien fil-bidu. Mhux Ġesu biss huwa l-bidu, jiġifieri qabel il-bidu kien hemm Ġesu. Din hija importanti, ta' mhix l-istess, tinstema' qisha l-istess, ma mhux l-istess. Ġesu kien hemm qabel il-bidu tfisser li xi ħadd bdieħ il-bidu. Min bdieħ il-bidu? Dak li huwa etern. Għalhekk nemmnu fit-Trinità u fl-ewwel versi ta' Ġenesi u anke Ġwanni u anke f'Luqa naraw it-Trinità. Amen? Alleluja. F'Ġesu Kristu ibni waħdini, Ġwanni 13, naf li ħafna minnkom tafu għadi, vers 16, għax Alla tant ħab lid-dinja li bagħat il-ibnu l-waħdini biex kull min jemmen fih ma jintilifx, iżda jkollu l-ħajja ta' dejjem. Alla l-missilil min bagħat? Il-libnu. Isma' taħdux for granted tgħid li ma daw affarijiet basic għalina, pastor. Ingrazzjala għalek huwa basic għalik. Għal ħafna ma jafuhomx. Inti meta tmur tikol, ġieli tmur tikol steak u ġieli tmur tikol plattina chips. U xi minnkom bit-chips u bil-plattina steak u daqqa. Sewa? U bid-deżerta. Imma rrid ngħid dal-kliem għaliex fl-ispirtu tiegħi nħoss li Alla jrid iġib stabbiliment u jistabilixxi id-dottrina u l-moviment apostoliku fuq Malta. Ħankomplu. Ġesu li kien ikkonċeput mill-Ispirtu Santu. Twilet minn Marja Verġini. Isimgħu waħwa. Ġesu, naf li ħafna minnkom tafuha, imma ma rridx noħodha for granted, għax forsi xi minnkom ma tafuhiex, jew għandkom diffikultà temnuha. Skont l-Iskrittura, Ġesu missieru mhux Giuseppi. Tgħid li kollha nafuha passer di. Għax Malta was probabbli ħafna minna smajnija. Imma missieru huwa Alla nnifsu. Imwielet minn Alla nnifsu. Issa narawha Luqa kapitlu 1 morru hemm. Twilet minn Marija Verġini. Luqa 1:26. Morru hemm. Jien qed norikom biex l-Iskrittura tinnotaw li meta xi ħadd jgħid il-kredu tal-apostli minn qalbu, jekk inti ma tafx pereżempju x'taqbad tgħidilhom in-nies, kif ħawwasalhom minn Ġesu, mulej, pastor. Mhux jgħidilhom jgħiduha bħal pappagall, għax bħal pappagall jgħidilhom jgħiduha omorhom. Bħalma kont jien. Jgħidilhom jirriflettu fuq il-kredu. Irrifletti daqsxejn x'inti tajt, x'inti tajt. Umur vers magħhom. U b'dak biss l-Ispirtu Santu jaħdem mal-kelma tal-Alla qed twassalhom għas-salvazzjoni. Għax ovvjament jekk inti tgħidha pappagall, m'intix ħassalva. Tittejda b'revelazzjoni, verament minn qalbek biex inti tkun salvat, imma l-odda jgħu qiegħda, l-odda qiegħda.
Qed tifhmuha? Mela, Luqa kapitlu 1 minn vers 26. Imbagħad fis-sitt xahar Alla bat l-anġlu Gabriel f'belt tal-Galilija jisimha Nazaret. Għand xebba marsa ma' raġel jismu Giuseppe mid-dar ta' David. Din ix-xebba kien jisimha Marija. L-anġlu daħal għanda u qalilha: Slim għalik, mimlija bil-grazzja, il-mulej miegħek. Itħawdet ħafna għal dan il-kliem u bdiet taħseb bejna u bejn ruħha x'setet qatt tfisser din it-tislima. Iżda l-anġlu qalilha: tibżax Marija għax insib grazzja quddiem Alla. Ħana minqa parentesi. Meta jiena kont għadni Kattolku Ruman, jien kont naħseb li Marija biss sabet il-grazzja quddiem Alla. Eżis aħwa insara, jekk inti għażilt il-Kristu, jekk inti tgħidlu iva l-Ġesu, inti sibt il-grazzja quddiem Alla. Infatti, da mhux jiena la biex inwaqqa' lil ħadd u laqqas biex ngħid lil ħadd, imma biex ngħidu l-verità assoluta. Jekk intom tindunaw ħafna drabi meta kien jidher l-anġlu, anka fi ktib fit-Testament il-Qadim, bosta drabi, it-taħbira kienet tkun paċi u l-grazzja tal-Malemija. Il-paċi mija. Amen? Meta jiena u inti naċċettaw il-Kristu, nisimgħu l-Vanġelu u l-Ġesu tgħidlu iva, Alla jkun qed juri miegħek grazzja. Fi Ġwanni kapitlu 1 vers 14-18, il-Bibja tgħidlek meta der Ġesu deret grazzja fuq grazzja lid-dinja kollha. Amen aħwa? Ovvjament, m'għandix problema li l-ewwel morja lil Marija, I don't mind. M'għandix problema fuq dik, imma mhux l-unika waħda. Jiena kelli l-impressjoni li l-grazzja lil Marija biss kien bagħad. Intkom kellkom l-istess impressjoni? Ħaġa minnkom kellu l-istess. Jiena kont naħseb li Marija biss sabet il-grazzja quddiem Alla. Le, kollha kemm aħna. Aħna llum salvati bil-grazzja. Għax wara grazzja miegħek il-mulej, Efesin kapitlu 2 vers 8-9. Amen. Halleluja. Tibżax Marja x'inti sib grazzja quddiem Alla. Ara, int se tnissel ġuf u jkollok iben u semmiħ Ġesu. U jkun kbir u jkun jissejjaħ binoli. Il-mulej Alla jagħtih it-tron ta' David missieru u jissaltan għal dejjem fuq id-dar ta' Ġakob u ma jkunx hemm tmiem għas-saltna tiegħu. Iżda Marija qalet lill-anġlu: kif ikun dan la darba ma narafx raġel? Wieġeb l-anġlu qalilha: l-Ispirtu Santu jiġi fuqek u l-qawwa tal-għoli tixħet id-del tagħha fuqek. U għalhekk dak li twilet minnek ikun qaddis u jissejjaħ bin Alla. Alleluja. Kollha l-Iskritturi daw ikdbuhom għaliex intom tkunu qed titkellmu ma' xi ħadd li għadu l-bot mill-mulej, taqsmu daw l-Iskritturi magħhom u l-kelma tagħha tidħol f'qalbhom u ddawlilhom qalbhom. Xi ħaġa li hawnhekk ukoll tgħidlek il-kredu twilet minn Marija Verġni. Isimgħuni eżis evanġeliċi. Ħafna hawnhekk isibu problema. Ipprovaw ifhmu jekk tħobbu l-verità. Marija l-Bibja tgħidlek f'Mattew kapitlu 1 l-aħħar vers tgħidlek li u f'Luqa kapitlu 1 number 1 tgħidlek li Marija ma kienx għarfet raġel, ma għarfetx ġifieri ħankelkom ċar, ma kienet kellha sess mal-ebda raġel. Sewwa, jiġifieri qatt ma kellha x'taqsam sesswalment. Kienet verġni. Alla preserva biex twellet il-liben Alla permezz tagħha. Issa, Marija Sidna Ġesu fil-ġisem fl-ispirtu, mhix ommu, fl-ispirtu Alla huwa missieru. Marija, eżas kattolċi, jisimgħuni. Tridu tkunu tħobbu l-verità u aċċettaw l-verità. Marija mhux Ġesu spiritwali, ċiġifieri, mhux juj tat lilu spiritu, anzi Kristu għadna kif rajnija huwa l-ħalliq il-kreatur ta' kulħadd ta' kollox.
Ġifieri Kristu qabel ma ġie konċeput u sar ġisem, krea l-Marija, imma Marija preparatlu Lut kapitlu 10 vers 5 ġisem. Qed tifhmu? Mela Marija naf il-Kattolċi jħobbuha jgħiduha ħafna di, Marija Alla. Ara ħanejdilkom. Isimgħuni. It is not worth it to make wars on certain terminologies. Mhux worth it. Issa, mill-lat teoloġiku, jiena nemmen li Marija hija Sidna Ġesu Kristu fil-ġisem. Dak l-Iskrittura tajt. Imma jekk xi ħadd jiġi jgħidlek Marija Alla, taqgħodx taqbad il-bebja toqgħod issawt fuq rasu men. Ma ħassolvi xejn, ma ħadirbaħ xejn. Qed tifhem? Issa, ħa nagħmilha daqsxejn ħa tifhmu. Jekk Ġesu huwa etern, Marija mhix eterna. Mela Marija, nirringrazzjaw il-Alla, isimgħuni kif nitkellem. Nirringrazzjaw il-Alla għal Marija. Bħala għaddejja talla, bħala mara li hija xempju tal-eżempju tagħna. Sewwa, imma Marija hija bniedma bħal kulħadd. Issa, naf, aħna tallimna fil-Kattoliċiżmu li Marija kienet mingħajr dnub. U hekk hu vera. X'inhi di? Moħħkom hawn, taġġilx. Itallem. Aħna mhux mal-Bibja nimxu. Imma l-Bibja tgħidlek la ħadd ma mingħajr dnub ħlief Ġesu. Vera u mhux vera. Issa sew ħawadni ħanifmek. Se nafti, Ġesu twilet mingħajr dnub, imma jiena u inti meta twilidna mill-ġdid ukoll sirna mingħajr dnub. X'inhi di? Jiena ġimgħa ilu għamilt messaġġ fuq midneb u qaddis. Jiena u inti midembin twilidna mill-ġdid u l-Ispirtu Talla ġo fina issa mhuwiex midneb huwa Spirtu qaddis. Stenna ftit. Ħankompli nfehmkom bil-mod, bil-grazzja Talla. Meta Marija ħabbar l-anġlu, semat il-kelma, semat il-Vanġelu. X'għamlet il-Bibja tgħidlek Luqa wieħed? Emnet il-kelma li ġi ixandrilha. Dak il-ħin x'jiġri għal Marija? Twildet mill-ġdid u ġiet mimlija bl-Ispirtu Santu. Mela meta Marija tat wilt lill-liben Ġesu, ma kienx midimba hemm iktar, saret qaddisa bla dnub. Id-differenza l-għażiż Kattolċi, din li ħanejt issa ma jistgħux jibbekjawha bl-Iskrittura, jgħidu li minn ġuf omma Anna kienet merdub, dik fil-Bibja m'hemm xejn jibbekjaw. Imma li Marija weldet il-Kristu verġni u kienet mingħajr dnub meta welditu 100%. Għax issa Marija itqazzet. Allura welditu meta kienet qaddisa, mhux meta kienet midimba. Qed taqbdu d-differenza? Qed tifhmija. Allura unutli eżis evangeliċi. Believe it or not, tgħidli isek qed titkellem isek Kattolku llum. Jien Kattolku. Minix Kattolku Ruman, imma Kattolku jien. Il-kelma Kattolku kull ma tfisser universali. Aħna nxandru Vanġelu mad-dinja kollha. Għad-dinja kollha. Qabel ma kien hemm kull rispettu mħabba, il-Kattolku Ruman kien hemm il-Kattolku. U l-Kattolku Ruman sar jissejja Kattolku Ruman madwar l-800 sena wara Kristu. Issa lija tista' tkun Roman, Kattolku Grek, Kattolku Sirjan, Kattolku Eġizzjan, ma tagħmilx differenza, l-importanti li tkun Kristjan. Sewwa li tkun taf il-Kristu għax dawk it-titli kollha moħħaj issa jissarrafhom 1 cent quddiem Alla, għażidik 1 cent tagħhom. Sewwa ma jfissru xejn quddiem Kristu. Sewwa imma għall-integrità u biex inkunu integri le Marija mhijiex midimba. Għaliex għandna ħafna evangeliċi b'ħafna żelu, però mhux dejjem għandhom raġun. Le Marija toqgħodx tgħid li Marija Marija bla dnub mela.
Infatti tidnejlek iktar li ħafna evanġeliċi ma jipredkawiex ukoll. Anke int minn ardnu fl-ispirtu. Għax inti ma dekx issejjaħ fl-ispirtu midneb, issa tissejjaħ għaddis. Mur aqra l-ittri kollha ta' San Pawl li jibda l-ħuti għaddisin f'Efesu, f'Korintu, f'Kolossju. Għaddisin! Shalom, irranġan arranġira, x'qalbiti l-ek dik taħdek. Għattif muħwa. Intom għattif muħ ħaġa. Int għaddis fi Kristu. Inġorru ġisem ta' dnub u ta' mewt, il-Bibja tejlek Romani 7 u 6. Imma min jien fi Kristu għaddis. U l-istess Spiritu Santu li għaddes il-Marija sidna u l-istess Spiritu Santu li għaddes li l-lilek. Għattif muħwa. Issa. Non-ora, ġvi non-ora, ġdarba saqzidni uħti, għak li ma passi xie tejdu noqodu non-ora u il-Marija. Non-ora ġvi nħares leja b'rispett. Bħalma jiena missiri u koll jgħat il-ġenna xmit fi Kristu. Meta nħares leja, mux għad noqot nħares leja, ġviri da. Ġviri, you think of him, ġviri. Nħares leja, bistima u nħares leja. Nistalla li marru qoddimna u mxew qoddimna u marru fil-ġenna l-lum. U nħares lejhom, aħna nħarsu lej bosta nies. Jina inti nħarsu lej Pawlu ħafna drabi, u nispera li nħares lej Pawlu. Li trita Pawlu. Nħarsu lej Pietru, ġivi, għadam mill-ostampa, ġivi mill-xama. Ġivi nħares lej xqal Pietru, u xamel Pietru. Fit-tajja, paċ fej ma zbalja, għazbalja u koll. Ma nħares lej. Amen. Alleluja. Thank you, Jesus. Ettejnkom da xej daw l-affarijiet. Daw l-affarijiet jistabilixxuk. Sewa, u titgħallem, titkellem bl-erf, bl-arfin, bl-imħabba, bl-iskrittura. Għaxik importanti. Sewa, mela Marija ma kienet verġni għaliex qatt ma kienet kellha x'aqsam ma' raġel. Stennit sakemm tat wilt il-Ġesu u skont Mattew tgħidlek li Ġozeppi ma rafx sakemm kellha l-Ġesu. Issa, hawn min jgħid kellha tfal u min ma kellix tfal, ħanilkom aħwa. Jekk kellha tużana u jekk ma kellha xejn, lilek la żidlek u laqqas naqqaslek xejn fis-salvazzjoni tiegħek. Għax inti wara Kristu qed timxi, la wara Marija b'kull rispett u laqqas wara ħutu. Issa jien bħal bosta nemmen li kellu ħutu imma fiżiċi minn Giuseppi. Għax iskrittura tindikom dawk. Imma jekk ma tixtemmina, no problem. Inqas birthdays x'tiċċelebra. Halleluja, qed tifhmu ġifieri għaliex xi kultant l-eżes aħwa ma nkunux wise. Tgħidli inti kemm inti wise, ħanejdlek. Għadni qed nikber. U qed nitgħallem qed titgħallem mill-esperjenza tiegħek stess. X'jaħdem, x'jikkomunika aħjar. Biex inti, għax inti mhux l-argument tittirbaħ, inti tittirbaħ ir-ruħ. Tittirbaħ il-persuna għall-Kristu. Amen? Alleluja. Thank you, Jesus. Kien ikkonċeput mill-Ispirtu Santu bħalma rajna u twilet minn Marija Verġni. Bata taħt il-ħaq ta' Ponzu Pilatu, salbuħ mitu difnuħ. Morru fi ktib ta' Atti 17. Atti 17 u Romani 10. Atti 17, ovvjament, naf li ta' fuq dan. Atti 17. Vers 2. Bosta skritturi, ovvjament, li jgħidu dal-klim li Ġesu hemm kapitli sħaħ. Jekk taqbad per eżempju Mattew, taqbad minn vers 20, kapitlu 27, 28, jitkellem fuq il-kroċifissjoni, Ġesu ġi kroċifiss, mietu u l-xoxta. L-axħar żewġ kapitli ta' kull Vanġelu pratikament jitkellem fuq il-mewt l-qawmin ta' Ġesu. Atti tal-Apostli kapitlu 17, jgħidek kara. Vers 2, Pawlu daħal magħhom fis-sinagoga kif kien imdorri għal 6 sibtijiet wara ġiġin kien jiddiskuta magħhom fuq l-Iskrittura. Atti 17 vers 3 issa. U jfehmhom u jipprovawlhom li l-Messija kellu jibati u jqum mill-imwiet
u kien jgħidilhom il-Messija u dan Ġesu li jien qiegħed inxandar lilkom. Xi wħud minnhom emnu u ssibħu miegħu masila u fosthom kien hemm għad kbir ta' Griegi li kienu jqimu lill-Alla u mhux ftit nisa mill-gbaran. Dan biex intikom daqsxejn ta' eżempju, biex intikom backing skritturali. Romani kapitlu 10. Romani 10. Min vers 9. Dan inti, din il-skrittura li norikom issa, hija skrittura kruċjali biex intom titolbu ma' xi ħadd biex twaħslu ħand Kristu biex isalva. Isimgħuha. Għax jekk inti tistqarb f'ommok Ġesu l-Messija, il-Mulej, u temmem b'qalbek li Alla qajmu mill-imwiet, inti issalva. Fil-kredu dan ħin kollu tgħidu int. Min jgħid il-kredu jemnu isalva. Huwa salvat. Imma tgħidu b'revelazzjoni. U meta tgħidu b'revelazzjoni issir trasformazzjoni f'ħajtek. Amen? U temmem b'qalbek li Alla qajmu mill-imwiet, inti issalva. Wieħed jemmem b'qalbu biex ikollu ġustizzja u jisqarb x'ifteħ biex ikollu salvazzjoni. L-Iskrittura tgħid kull min jemmen fih ma jintilifx. Issa, ħamorru għal-biċċa aktar daqsxejn fi Adam. Niżel bejn l-imwiet. Din hija dottrina kontroversjali. Niżel bejn l-imwiet. Din mhux biss indifen. Din tfisser li Ġesu din hija dottrina kruċjali, din irid preaching biss fuqha. Xi tfisser Ġesu niżel bejn l-imwiet? Mat-tielet jum qam minn bejn l-imwiet. Aħna ngħidu ġieli smajt Kristjani evangeliċi well-meaning u jgħidu ma ħadd qatt ma qam minn l-imwiet qabel Ġesu. Mhux vera? Kontu tafu li Ġesu mhux ewwel wieħed li qam minn l-imwiet. Lażru x'kien? Mhux mejjed kien jorba' tiem. Ġesu stess qajmu. Taf li għalija qajja minn nies mill-imwiet. Mela x'tib ta' mewta differenti kellu minn data. Ġesu mhux biss niżel 6 piedi l-isfel fl-arta. Ġesu niżel fil-qiegħ tal-abbissi. Naw hawnhekk fejn issir kontroversjali għal xi wħud, għalija mhijiex. Għaliex jgħidu allura inti tgħid li Ġesu mar l-infern. Ħanejlkom aħra, għalija ma tagħmilx differenza. U naħseb għas-salvazzjoni nemmen li għas-salvazzjoni dak li jkun ma tagħmilx differenza jekk temminx li mar l-infern jew le. Ma tagħmilx differenza ma tindikax fl-Iskrittura tirrekjedi li inti tittemmendi bil-fors biex issalva, tirrekjedi li Ġesu miet, li temminu dan u li qam l-imwiet. Issa d-dettalji għal min jistudja, once li tiskopri, ovvjament imbagħad tittemmina jekk ħadd tiskoprija, imma ma mhix turning point is-salvax fuq jew le, li Ġesu huwa li bentalla u etern dak iva tittemnu bil-fors. Dak iva dak huwa turning point. Għax jekk ma temminx li Ġesu Kristu huwa divin u etern, m'għandek salvazzjoni. Imma rigward Ġesu niżel fl-imwiet, għandek fl-Apokalissi kapitlu 1, Ġesu titkellem li mar fil-post il-mejtin u ħadd ċwievet tal-mewt. Lażru ma talab l-ebda ċwievet, anzi talabrux ma ta' katnazzi, ma' fuq. U għallhom ħolluħu ħalli jmorru. Ma kien hemmx vera katnazzi, qed niċċajta. Kien jiġifieri marbut. Sewwa. Imma meta Ġesu issa hawnhekk ħanidħol naqxej f'kontroversja. Hemm min jew temmiex affarijiet tiegħek. Però skont it-tieni Korintin kapitlu 5 vers 20, l-Iskrittura tgħid li l-dak li Alla ma rafx dnub għamlu dnub. Mhux ħadd dnub biss. Ġesu sar dnub għalina. L-Iskrittura tgħallem li huwa li s-sostitut tagħna ġifieri ħa postna. Li kieku inti tmut mingħajr Kristu fejn tmut? L-infern. Mela ħa postok fejn mar? Issa, jiena nemmen li l-infern għandu l-kategoriji u għandu d-dipartimenti.
Flima wieħed minnhom ma nafx 100%. Ma naf li mor xi post x'imkien u fl-ewwel Pietru ħanaraw teżisti fejn ukoll mar jipproklama ir-rebħa tiegħu fuq il-mewt. Fuq xjaten. Għalhekk il-qawm minn ta' Ġesu rijat is-sesin tal-infern. Lażru ma kienx għadhom mal-infern. Le, ħadd ma kien għadhom mal-infern. Kien f'post ta' stennija. Kien għadu ħadd ma mar il-ġenna, kienu f'post ta' stennija. Jekk marrux l-infern jew le, ħanbiddilha daqsxejn dik. Mar post ta' dbatija, minn intilef mar post ta' dbatija. Min kien għadu salvat, għadu preservat. Kien jistenna l-fidwa. Meta Ġesu ġi, dawk li kienet jiġu preservati fil-post ta' ħdan Abram, mbagħad telgħu il-ġenna. Qabel Ġesu, ħanilkom xi ħaġa oħra di, daqsxejn dottrina di imlaħma. Fil-Bibja jisemmu qabel ma Ġesu li kien hemm nies salvati ma mhux imwilda minn ġdid. Issa kompli ħawwar lil wires. Min hemmen il-profeti fit-Testament tal-Qadim salva. Ma kienx għadhom wieled minn ġdid, kellu jistenna lil Alla jiġi fil-ġisem imut u jirxaxta biex jitihom natura ġdida biex jidħlu fil-ġenna b'ġisem ieħor glorjus, spiritwali. Għax imbagħad darba ġejja Hollywood blockbuster ieħor. Meta Ġesu jiġi għall-isma kollha. Dawn huma r-rikkezzi tal-fidi Kristjana ħwa. Ħafna mill-Kristjani laqas jaħsbu fuqhom. Imma jekk Alla vera tkellem u qed jitkellem issa ovvjament il-kelma. Imma jekk vera Alla titkellem u jrid jistabbilixxi pedament soġġa Malta apostoliku. U minn River of Love żgur ħassir. U ordni apostolika. Dawn l-affarijiet jiġu stabbiliti ċari. Għattifmu għahwa? Halleluja. Għednu pjaċir, jisni mort il-mużew illum. Imma mux daqsajk laħam ta' kontini, imma daqsajk laħam le. Halleluja. Nizel bejn li wiet, ma' t-tilet jum, minn bejn li wiet. Morru Efesin kapitlu 4, 7-9, u l-ewwel Pietru 3. Efesin 4. Halleluja. Vers 9. Arawa. U għalhekk li tajt l-Iskrittura tara fil-għoli jassar l-sira ta' doni l-bnedmin mela xi tfisser dan għajr li hu niżel ukoll fl-inħawi l-iktar tisfel tal-art. Dak li niżel huwa dak li tela fuq is-smewiet kollha biex jimla kollox. Huwa dak li tal-ġuħud li jkunu apostli, li ġuħud profeti, li ġuħud evangelisti, li ġuħud rajja u li ġuħud malmin. L-ewwel Pietru 3. L-ewwel Pietru, ħanilkom aħwa, italmuh sew il-kredu. U għalmuh il-lulitkom. U femulhom daw l-affarijiet. Ħalli meta jiena daw l-affarijiet ma kienux jifhomni, kan fejn timhomlok illum, għalmenu ma niftakarx li kienu jifhomni. Għaw xi ħadd kienu jifhomkom do? Kienu jifhmuhomkom hawn. Minna ġi. Tifhem? Ovvjament meta tibda titgħallem isek tibda tagħmel naqax imkien 1+1, imma mela, Efesin kważi llum taf x'qed nagħmel b'imħabba u b'rispett ħanejda qed ngħin il-Knisja Kattolika ta' Ruma. Għax ħafna Kattolċi jafuhom daw, imma sfortunatament jafuh bħal pappagal. M'hemmx rivelazzjoni, m'hemmx ħajja. Imma jekk issir tafu u temnu b'rivelazzjoni, nassigurak għadha tkun persuna ġdida. Amen? L-ewwel Pietru 3, u mhux qed ngħid għal kulħadd għax ovvjament hemm Kattolċi li għandhom rivelazzjoni ta' di, u ħafna minnhom qegħdin River of Love. Mhux ovvja, jiena Kattolku għadni. Amen? Għaw xi ħadd Kattolku għalli dik. Żguru Kattolku, jekk l-apostli kienu Kattolċi, anka jiena u inti apostli Kattolċi. Tħaltux id-differenza bejn Kattolku u Kattolku Ruman.
hemm kattolċi ortodossi, hemm kattolċi kopti. Il-kelma kattolku kull ma tfisser ġifieri Evanġelu universali jew Knisja universali. Il-Knisja ġifieri għal kulħadd. Mhux għan-nisa biss jew l-irġiel biss jew ċertu età biss jew ċertu standard biss. Hija Knisja għal kulħadd. Kulħadd huwa mill-qoħ. Mhux biex biddel kull Knisja, ma biex il-Knisja permezz tal-Ispirtu Santu li ħadem fiha jbiddel lilu. Amen. L-ewwel Pietru 3:18. L-ewwel Pietru 3 vers 18. Alleluja. Ara xejt l-Iskrittura. Għax Kristu wkoll mid-darba għal dejjem minħabba dnubiet. U li kien ġust miet għall-inġusti biex iressaqkom lejn Alla. Kien moti fil-mewt, kien moti il-mewt fil-ġisem imma ħajja fl-Ispirtu. Dil-frażi weħida għadkom għastafu kemm hija kontroversjali. Il-Bibja tgħidlek f'Efesin kapitlu 2 jiena u inti ħadna l-ħajja fi Kristu. Għax konna mejtin. Kif jiġifieri Ġesu wkoll x'imkien x'ġaralu. X'imkien x'ġaralu, jekk ħal ħajja x'imkien x'ġaralu. Mhix għasek biex diffiċli ta' biex tifhimha ta'. Id-dnub x'jagħmellek? Joqtlok. Kristu sar dnub. Għaliex taħseb Kristu għajjat u werzaq fuq is-salib? Meta dak il-ħin li sar dnub ġie maqtuħ temporanjament minn Alla. U Alla reġa' taħ il-ħajja. Hija l-istess frażi użata f'Efesin kapitlu 2 li aħna ġejna mogħtija il-ħajja li konna mejtin fid-dnubietna. Dan laħam, Dan laħam u ħajkolkom bil-tut tikneħħu rixma tal-laħam minn bejn snin wara. Issa jekk ma tiġ temmen ċertu affarijiet dak affarijiet. Make sure li temmen l-essenzjal. Għalkemm dan huwa l-kredu. Dan ħanilek, għall-apostli, dan ma kienx option, ġifieri għall-apostli, għall-Knisja, matul iż-żminijiet, dan ma kienx option, ma kienx xi ħaġa li inti tista' tagħżel u toqgħod qatta minnu. Infatti din kienet l-isqarrija tal-fidi. Ġifieri anzi, dan il-kredu sar propju biex jaqirdu l-ereżijiet, heresies. Għaliex, għax per eżempju kien hemm żmien fejn jgħidu li Ġesu miet biss għam biss fl-ispirtu. Le, mhux fl-ispirtu biss għam ukoll fil-ġisem. Ġifieri dan il-kredu huwa essenzjali għal fidi tiegħi u tiegħek, essenzjali. Jiena nemmen il-maġġoranza tal-Kristjani jemmnuh dan. Sewwa ġifieri evanġeliċi, protestanti, ortodossi, kattolċi, kopti jemmnu dan il-kredu suppost jemmnuh. Imma lina llum aħna li aħna ngħidu Kristjani nemlu l-Bibja, nemlu fit-twelid minn ġdid u moviment apostoliku, dan huwa t-talim apostoliku. Amen aħwa? U li kien ġust meta l-inġusti biex jirresaqkom lejn Alla, kien moti fil-mewt fil-ġisem imma l-Spiritu fl-Spiritu, ħajja fil-Spiritu. Li bieħ ma rexandar is-salvazzjoni l-erwieħ li kienu magħluqa fil-ħabs. Dawn kienu l-erwieħ ta' dawk li xi darba ma redux jisimgħu meta Alla qatt jistenna bis-sabar fi żmien li Noè kien jibni l-arka. Ftit ġifieri 8 biss salvaw bis-saħħa tal-ilma. Insomma anyway. Dan qed jgħid fejn Ġesu niżel f'post il-mewt, fejn kien hemm daw in-nies hemmhekk. Kundanna. Issa ma jfissirx li salvaw ta' li Ġesu Marja mal-Mari xandar ir-rebħa tiegħu fuq il-mewt, fuq id-dnub u fuq ix-xitan. Amen? Grazzi Ġesu. Ħankomplu. Tela fis-smewiet qiegħed fin-naħa tal-lemin tal-missier li jista' kollox. U minn hemm għandu jiġi biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. Morru fil-ktieb ta' Luqa 22. Luqa 22. Luke 22. Luqa 22. Luqa 22 vers 69, 69. Illum ħassejtni li għandini nxandar dottrina. 69, għax din hija dottrina essenzjali għal Kristjani
Imma min issa l-qoddim bin il-bniedem ikun bil-qiegħda in-naħa tal-lemin ta' Alla li jista' kollox. Atti 2:33. Atti 2:33. Acts 2:33. Acts 2:33. Atti 2:33. Ġas biex intikom s-skritturi, ħalli tarawhom xtajt l-iskrittura fuq dan l-imbirek, arrija tal-fidi, it-twemmin tagħna Kristjani. Għalhekk issa li Alla qollih bil-lemin tiegħu huwa rċieva minn il-Missier l-Ispiritu Santu li kien imwiegħed u sawwa fuqna kif qiegħdin taraw u tisimgħu. Mela Ġesu qiegħed fuq il-lemin tiegħu. U tistgħu taraw Atti tal-Apostli 5 vers 31. Min hemm għandu jiġi biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. Issa simgħuni aħwa. Dis issa tfisser żewġ affarijiet. Però li tfisser hija ħejjin u mejtin fl-ispirtu. Mela minnhom wieħed mill-ġdid huwa ħaj. Min reġgħet tal-Kristu għadu mejjed. Issa simgħuni. L-Iskrittura tgħid li hemm żewġ tipi ta' ġudizzji differenti. Il-ġudizzju tad-dinja, il-mejtin, u l-ġudizzju tal-ħajjin. Uj, moħkoma. Il-Kristjani xorta għan għaddu minn ġudizzju da. Mhuwiex iddeterminat ruħek, nirringrazzaw l-Alla. Ġifieri hekk m'hemmx issa question mark jekk intix salvat ruħek jew le. Skont l-ewwel Korintin kapitlu 3, skont l-ewwel Korintin kapitlu 5, l-Iskrittura tgħid li aħna tridu nidhru quddiem it-tron tal-ġustizzja ta' Kristu u ħajjiġġudika issa mhux ruħek imma l-opri tiegħek. Kemm mhux l-opri ta' Pavarotti ta' ġifieri. Kemm l-opri x'għamilt, kemm obdejtu lil mulej. Għax inti salvat bil-grazzja immem il-premijiet. U l-Iskrittura tgħidlek hemm min ħajkollu telfin. Mhux ta' ruħu, imma telfin ta' premijiet l-ewwel Korintin 3. U hemm xi wħud li ħajkollhom premijiet li ħajgwadanjaw għaliex bdew lil-mulej, obdewh lil-mulej. Eżis Kristjani, tpoġġux ruħkom fil-periklu. Kif? 1100 darba ta' naħseb din is-sena biss. Make sure li vera ħfiert. U ħanerġa' ngħidha. Għal Ġesu, taħfer ma jfissirx iva ħfirtlek u marriċ nħares lej wiċċek kitarra. Għadu attenti. Għal Ġesu, aħfer bħalma Alla għallek bħalma naħfilkom jien. Għal Ġesu naħfer u nħalli għajem, mhix biżżejjed. Għal Ġesu maħfra tfisser nirrikonċilja. Jiġifieri tittaħdem fuqha. Tittamel l-affarijiet sew. U taf x'ħadd tħossok skomdu. U taf xi jirrifletti li għad għandek ġisem etik trabil. Jina u inti ħanidru qoddim Alla, qoddim Kristu biex nkunu ċerti. Jina u inti nirringrazzaw l-Alla skont l-Apokalissi kapitlu 21 ma ħniex ħanidru qoddim Alla. Dak li jgħidulu il-ġudizzju ta' tron l-abjad, fejn ħajnfetaħ il-ktieb u ħajnfetħu bosta kodba. Just make sure li inti dal-kredu, lo kredi veramente dal-kwor, temnu vera minn qalbek. Ħalli ma tidirx qudiem it-tron l-abjad. Imma jekk inti Kristjan u qed ikollok rasek jibsa u m'intix tobdi lill-Alla, Alla qabdek x'għadek x'tagħmel. U inti għadek ma miltix għadek taħsibha aħwa. Pawlu wkoll jitkellem fuq dik il-ġurnata u qal xorta tbeżżani dik il-ġurnata. X'qed tagħmel għall-mulej? X'qabdek tagħmel il-mulej u għadek m'intix tagħmilha. Obdi lil Kristu f'affarijiet. Number 1 dak kollu li kull Kristjan huwa rikjedut minnu jagħmel. Dak li jgħidulu basics.
Imma ħafna Kristjani jemmissjaw anka fil-basics. Kollha kemm aħna ta' niżbaljaw, imma tużajx bħala skuża eżis. Mela hemm żewġ ġudizzji. U minn hemm għandu jiġi biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. Hemm il-ħatfa tal-Knisja li din ma tantx insemmuha imma ħalli għalissa. L-ewwel Timotju 4, morru hemm. Tieni Timotju 4. U ħanitolbu praise and worship, come. Tieni Timotju. Ħattu pieġi? Interessanti hux. Meta tiftħu tibda tara ħafna rikkezzi u stajna għadna ħafna iktar affarijiet fuq kull vers. Nitlolbok bil-ħerqa qudiem Alla u Kristu Ġesu li għandu jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin fisem id-dera tiegħu u s-saltna tiegħu. Xandar il-kelma eżis saċerdoti, presbiteri, diakni, xjuħ, pastors, evangelisti, kristjani. Xandar il-kelma. Tbiddilx il-Vanġelu. Insisti f'waqtu u barra minn waqtu. ċanfar, wid-deb u wissi bis-sabar kollu u bit-talim. Amen? Halleluja. Nemmen fl-Ispiritu Santu, il-Knisja mqazza Kattolika. Kolossin kapitlu 1 vers 21-22 taf xejlek li Ġesu Kristu l-inna jippreżentana għaddisin u bla teba. Għalhekk aħna għad il-Knisja għaddisa da. U fl-ewwel Pietru kapitlu 1 fejn tgħidlek kunu mqazza bħalma huwa qaddis, kunu qaddisin bħalma qaddis. Mhux qed jgħidlek sir qaddis. Jien għamiltek qaddis, kompli jimxi qaddis. Il-qdusija ma tagħmilix bl-opri tiegħek. Il-qdusija hija tħalli l-Ispiritu Santu jqadsek. Xogħol tal-grazzja tal-Alla fik. Alleluja. Nemmen fl-Ispiritu Santu, l-ewwel Pietru kapitlu 4 vers 6. Ħanaraw ħammorna Apokalissi 20. Vers 12. Insomma teġettilkom di. Ħalli naġda xejn. Nemmen fl-Ispiritu Santu Knisja mqazza Kattolika. Mark kapitlu 16 vers 15. Morru xandru, il-Vanġelu ma dinja kollha. Universali. Aħna n-Vanġelu universali aħwa. Xirka tal-qaddisin, hawnhekk fejn ħafna Kristjani minn flok jagħmlu xirka tal-medinbin. Minn flok tal-qaddisin. Lut kapitlu 10 vers 25. La taqtawx li tiltaqgħu fl-imkien. River of Love barra u ikbar minn River of Love għaw ġewwa. Il-Knisja ta' Kristu iktar kbira paċevil naħseb mill-Knisja hawnhekk. Ġifieri, x'hemm bosta Kristjani li wafqu jixxierku. Dik hija dottrina essenzjali għall-apostolità. M'hemm l-ebda Knisja mingħajr xirka. Kristjani qed tisimgħu dal-programm u dal-messaġġ. Jekk inti dejtina Kristjan u ma nixxirkirikx, ma tafx inti dejtina Kristjan ribellus. Nagħmel dirrit jien, x'in irrid jien u fin irvetti li jien ma jiena Kristjan xorta. U ngħidlek anka il-kelb li għadu kif daħal sar Kristjan. Għal Kristjani ix-xirka mhijiex option, hija kmand. Jiena u int ikkmandati nixxirku. Jekk l-ewwel Ġwanni 1 vers 7, jekk aħna nimxu fid-dawl bħalma hu stess fid-dawl, aħna x'nagħmlu? Nixxierku flimkien quddiem ta' Ġesu Kristu jaħsilna minn kull nub. Ma tistax tikber fi Kristu kif suppost jekk inti tabbanduna x-xirka tiegħek mal-aħwa. U jekk jirfsulek il-kallu ġiet promotion. Qed jagħmellek test. Għandek test, u dak it-test tagħtih. Għax Alla ma jagħmilx promotions jekk jiena u inti ma ngħaddux it-test. Alleluja, xirka tal-qaddisin, il-maghfira tad-nubiet. Luqa kapitlu 24, vers 24, vers 46 sa 49. Morru u xandru l-Vanġelu tal-maghfira tad-nubiet. Kull min jemmen
Salva. Aħna xin xandru Vanġelu li meta jiġi mismuħ u għemnut, taf xie ġrilak da għallin inti? Nubeta kolla jiġu maħfura. Kam għaw minnkom emmintu l-Vanġelu ta' Ġesu Kristu? Temmen li Ġesu Kristu għalli bentalla? Temmen li metalik fuq is-salib? Temmen li miet il-xoċta ma' t-tilet jum? Amen? Temmen li twiet minn Marja Verġni? Bata taħt Ponzu Pilatu? Temmnu da kollu? Moħkom għaw, illum intom blood noob. Blood noob! Neħħilek id-dnub, mux ir-rieda li tidneb. Neħħilek id-dnub, mux il-potenzjal u l-libertà li tidneb. Tidneb għadek xin trid, jek trid, u ma ninkoraġġikx li tkun trid, għax id-dnub joqtol. Vera, l-iskrittura tgħidlek li fih pjaċir għal ftit żmien, imma il-gidma iddum iktar. Amen. Il-qawwa tal-imwiet Ġwanni kapitlu 4 differenti toġobni l-iskrittura. Ħanna spiċċaw bdi. Ġwanni kapitlu 5 vers 24 morru hemm. Ġwanni 5 u l-ewwel Ġwanni 5 kapitlu l-ewwel Ġwanni 5 11 sa 13. Imma ħan nispiċċaw bi Ġwanni 5 vers 24 sa 30. Ġwanni 5 24 to 30. Ħan nispiċċaw bdi. Ġwanni 5 24. Ismaw kemm iskam jaħdem skrittura ħwa. Tassew ngħidilkom li kull min jisma' kelmti u jemmen f'min batni għandu l-ħajja ta' dejjem u ma jsirx ħaq minnu. Ma jsirx ġudizzju iktar minnu. Imma għadda mill-mewt għal-ħajja. Mela ma dekx mal-mejtin issa, sa sirt mal-ħajjin. Tassew ngħidilkom li tiġi sija, anzi issa hi, meta l-mejtin jisimgħu leħen tal-iben Alla u dawk li jisimgħu jgħixu. Għax bħalma l-missier għandu l-ħajja fih, innifsu hekk ukoll tal-liben li kollu l-ħajja fih innifsu. U tagħ ukoll is-seta li jagħmel ħaq għax hu bin il-bniedem. Tistaġbux dan tiġi sija meta dawk kollha li jkunu fil-oqbra jisimgħu leħnu u joħorġu dawk li jkunu għamlu tajjeb u jqumu għal-ħajja. Imma dawk li jkunu għamlu l-ħażin jqumu għal-kondanna. Dak huwa l-kredu aħwa. Il-kredu tal-apostli, il-kredu tal-River of Love. Hemm baxxi rasna. Hallelujah. Thank you, Jesus. Aħna rċevejna weird kbira aħwa. Kaw xaħat l-lejla li pastor, il-lum nixtieq nagħmel deċiżjoni biex nagħti ħajti għal-Kristu. Għaw xaħat l-lum għall-ewwel darba tixtieq tagħti ħajtek għal-Kristu. Għall-ewwel darba. U min iktar? Grazzi Ġesu. Min iktar tixtieq tagħti ħajtek għal-mulej llum? Lift up your hand, dolli idejk. Min iktar? Ejd it-talba miegħi. Min qalbek. Dawk kollha li lejtu jdejkom. Ejda minn qalbek imma. Ejda l-klim, jiena nemmen falla il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art. Nemmen f'Ġesu Kristu, ibnu waħdini li kien ikkonċeput mill-Ispiritu Santu, twilet minn Marija Verġni, bata taħt il-ħaq ta' Ponzu Pilatu, salbuh, mietu difnuh, niżel bejn l-imwiet, ma t-tilet jum nemmen li qam minn bejn l-imwiet, ma baqax mejjed. Tela fis-smewet u qiegħed in-naħa tal-lemin ta' Alla, il-missier li jista' kollox. Min hemm nemmen li għandu jerġa' jiġi biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. Illum jiena wkoll nemmen fl-Ispiritu Santu, il-Knisja Mqaddsa Kattolika, nemmen fix-xirka tal-qaddisin l-aħwa tiegħi fi Kristu, nemmen fil-maħfra tad-dubiet u nemmen fil-qawwa qawma tal-imwiet u l-ħajja ta' dejjem. Millum il-qoddim ukoll nemmen u niddikjara li Ġesu Kristu huwa s-sit tiegħi u l-mulej tiegħi. Nemmen li Ġesu miet għalija fuq is-salib
u li permess tal-mewt u l-qawmin tiegħu jien ġejt salvat. Illum nemmen ukoll n-nubieti huma maħfura skont il-Vanġelu, skont il-kredu. Mulej qaddis użani għal-glorja tiegħek. Mexxini fit-triq tas-sewwa millum il-qudiem u għatini qalb biex b'qalbi kollha naqdik u nimxik miegħek tul ħajtik kollha millum il-qudiem. Min qalbi wkoll illum niddikjara li niġħad kull skema tal-għadu, kull forma ta' ħażen, kull gideb, kull reliġjon li huwa gideb fals li ġej mill-bniedem. Imma naċċetta f'qalbi il-verità tal-kelma tiegħek mulej. Għatini ġuħ waċċa l-kelma tiegħek biex insir nafek verament millum il-qudiem f'isem Ġesu Kristu. Amen. Għatu ġabxi bakbira il-mulej zazahu. Hallelujah. Thank you, Lord. Let's all stand. Daw kolla li jintom għettu dik it-talba l-lum għall-ewwel darba u għettu għabin qalbkom. Intom għaw prezenti u intom fuq il-televizjoni, fuq il-Facebook u YouTube, insalvat illum. Issa x'għandek tagħmel? Ibda qra l-Bibja. Tkellem għal-mulej fit-talb kull jum irringrazzjah għal min qalbek. Kompli xxierek, ma tistax kun Kristjan vera jekk ma tixxierikx. U wara l-lum iddeċiedi minn qalbek biex titammet. Għaliex l-ewwel kmandament għal kull min huwa Kristjan Ġesu jikkmandana itammet. Itammet. Bażla tiegħek mhux xi ħadd ieħor jiddeċiedi għalik, itammet. U kompli kber fil-mulej. Kompli ejja ixxierek River of Love kull nhar ta' erba' u nhar ta' sib fis-seba' ta' filgħaxija u l-ħadd fil-ħodu flaxxa. Il-bqija daw kollha fuq YouTube u Facebook. God bless you. Narawkom għada fil-ħodu u l-ġimgħa d-dieħla. God bless you.